the horns in the cars in the street. Ir-Rabat mibdu l-farena tal-karozzi meta l-ħadd ġie fi tmiemu ir-Rabat Motorsports Festival. Bis-sem ta' madwar 11 klabb din l-attività li daħlet fit-tielet sena tagħha kienet suċċess u dan grazzi għal ħidma tar-Rabat Motorsport Association. Kull ma qed nagħmlu huwa nies qed jirrispondu il-mod kif isir l-Sussex Show huwa l-uniku wieħed ġo Malta li nagħmlu ħaġa toroq tar-Rabat u jagħmel atmosfera ta' xi ħaġa differenti minn ta' postijiet oħra u dejjem qed ikun suċċess sena fuq oħra. Fost dawk li ħadu sehem f'din l-attività Gianluca Dingley li ta' 18-il sena fil-jiem illi ġejjin se jirrappreżenta lil Malta fil-World Finals tal-Go-Karts li se jsiru fi Brescia l-Italja. Kategorija Super Rock u xażi Fernando Alonso. Ħansuq għal-tim Fernando Alonso wkoll li meta semmi Fernando Alonso wieħed mix-xufiera tajbin tal-Formula 1. Kuntent ħafna ħansuq għalihom l-ewwel darba ħansuq għalihom. Madankollu biex huwa għadda għal dawn il-finali prestiġjużi, Gianluca kellu jikkompeti f'kampjonat fi Sqalija għaliex f'pajjiżna m'hawn struttura. Dan ifisser iktar spejjeż. Problema tagħna Malta fil-motorsport li sfortunatament m'għandniex trakka u m'għandniex nies ġusti biex imexxu l-motorsport speċjalment il-karting. Dispeċini ngħidlek imma hekk huma l-verità. Jien nagħmel kampjonat Sqalli nitilgħu minn darbi fis-sena Sqallija hija ħafna spejjeż u ħafna xogħol. Il-Kunsill Lokali tar-Rabat ukoll ta' sem tiegħu biex jitwaqqaf ir-Rabat Motorsports Association. Skopu għalli nippromovu talent rabti fejn għandu x'jaqsam din id-disciplina sportiva. L-antana hija li għamilna wkoll ir-Rabat Motorsports Association biex nippromovu ngħinu lil żgħażagħ li jipprattikaw dan l-isport.